Tajjeb, l-ewwel nitlodu għat-tajba lilkom u nittama mill-ġdid li tinsabu tajbin. Illum li se nkomplu nagħmlu ħankomplu nitkellmu daqsxejn dwar dan is-suġġett ta' electricity. Qabel ma nitkellmu ftit fuq is-suġġett, hekk tajjeb li wieħed jara ftit żgħira anke wkoll il-ħin li qed iqattam huwa ħin li qed ikun ftit żgħira twilu ġveru d-dar flimkien. Forsi tajjeb illi wieħed anke jibda jżomm ċertu ħin partikolari fil-ġurnata max-xogħol marbut tal-iskola. Sa issa dak il-persuni minnkom, dak l-istudenti minnkom li raw ġa lezzjonijiet ta' qabel u anke għamlu l-Google Form, issa qegħdin naraw ftit ir-responses tagħhom. Tajjeb il-wieħed jibqa' jżomm ruħu updated ħalli l-affarijiet li aħna qegħdin nagħmlu flimkien ma jinġemgħux fl-aħħar jew jinġemgħu aktar il quddiem, imma tajjeb li inti kuljum f'ħinijiet tal-ġurnata nissuġġerixxi li filgħodu u forsi f'xi ħin wara nofsinhar, il-ħinijiet tal-iskola tas-soltu. Inti tiċċekkja ftit MySpot biex tara daqsxejn jekk hemmx xi teachers li qiegħdu xi lezzjonijiet jew inkella xi materjal ġdid. Hekk se nkomplu ftit is-suġġett li għamilna u bdejna fl-aħħar lezzjonijiet tagħna, is-suġġett ta' electricity. Sa issa jekk tiftakru ftit, rajna fil-bidu jisu l-istorja ta' electricity, jisu di kif daħlet fil-xjenza, kif daħlet fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U minħabba fekk imbagħad rajna l-importanza tagħha wkoll. Dik hija sa l-ewwel lezzjoni li ltqajna flimkien. Imbagħad fit-tieni waħda jekk tiftakru ftit, bdejna nitkellmu dwar l-importanza ta' complete circuit biex jinnixel bozza. Huwa importanti li jkolli complete circuit. Imbagħad bdejna naraw components differenti, ġifieri oġġetti li jiena nista' nuża meta jiena għandi l-elettriku. U anke s-simboli tagħhom bdejna naraw is-simbolu ta' battery, is-simbolu ta' bozza, is-simbolu ta' wire, is-simbolu ta' switch. Li se nkunu qegħdin nagħmlu llum, illum il-lezzjoni ħanqasmuha daqsxejn bejn tnejn għaliex is-Sur Savona, il-lab technician ukoll tal-iskola, sab iċ-ċans li hu wkoll immur l-iskola u fil-laboratorju jurina xi affarijiet li aħna tkellimna dwaru. Infatti ħajjejna ftit nirrevedu dak li ġa semmejna. L-ewwel ħaġa li se jurina s-Sur Savona hija proprju l-importanza li jiena biex nixel xi ħaġa jien għandi bozza nixtieq li nixela. Huwa importanti li jkolli dak li ngħidulu a complete circuit. U l-bozza ma tixelx meta s-circuit ma jkunx complete, ġifieri il-bozza tixel meta jkolli complete circuit, battery, wires u bozza, meta jkolli an incomplete circuit, ġifieri jkolli battery, wires u bozza, imma donnu fil-loop x'imkien fis-circuit aħna nużaw il-kelma x'imkien ikolli xi ħaġa li hija nieqsa. Ħanaraw daqsxejn is-Sur Savona jurina daqsxejn dak li aħna semmejna fil-laboratorju tal-iskola. Mela, studenti nispera li tinsabu tajbin, sfortunatament ikollna nagħmlu lezzjonijiet differenti mis-soltu, jiena ġejt hawnhekk biex flimkien mas-Sur Bużutti aħna waslulkom dawn il-lezzjonijiet li ġejjin. Sintendi, affarijiet bħal dawn ma nistax nagħmluhom id-dar. Allura kelli niġi fil-laboratorju biex permezz tat-teknoloġija tal-lum aħna wkoll nistgħu b'xi mod jew ieħor nagħmlu l-lezzjoni. Għalhekk għal dawk li qegħdin miegħi sewwa dawn l-affarijiet ġa minnhom, imma se nkompli nżid fuq li ħallejt l-aħħar lezzjoni qabel waqfet l-iskola. Għal dawk ta' Mistabone u s-Sur Bużutti, dawn ma forsi affarijiet ġodda u għalhekk nitlob aktar attenzjoni biex tkunu tafu daqsxejn fuq is-circuits u electricity bħala suġġett li qegħdin nagħmlu. Mela, aħna bħala laboratorju, fil-verità, suppost nużaw il-batterija. Batterija biex tixel il-bozzozz u s-circuit. L-ewwel ħaġa, x'inhu circuit? Circuit huwa xi ħaġa li għandu bidu u jibqa' għaddej minn battery. Jgħaddi minn ġol wires u jiġi spiċċa ġo battery. U bekk l-oġġett li jkun jixel.
Każ bħal dak insejħulu a complete circuit. A complete circuit huwa circuit xi ħaġa patt li jibda minn battery jgħaddi mill-wires għall-appliance fil-kastana. L-appliance se jkun il-bozza u jerġa' jispiċċa ġewwa il-batterija. Jekk ma jkunx hemm xejn li jtellef, m'hemm xi gap, pereżempju, wire mhux imqabbad sew, bozza nkisra jew bozza maqtuwa, wire maqtuħ, jew xi connection mhux tajba, il-bozza mhux se tixel, allura dak insejħulu an incomplete circuit. Fil-każ li kollox ikun imqabbad sew, dak insejħulu a complete circuit. U sa nibdew nagħmlu a complete circuit. Bħala batterija għandi dak li huwa il-power supply li huwa apparat li jeqleb minn 240 volts għal 0 sa 12 volts. Issa issa nissettjah fuq 12 volts għax il-bozza tiegħi huma ta' 12 volts. Jiġifieri il-bozza sa 12 ma jiġrila xejn, mhux se tinħaraq. Mela, għandi l-bozza, għandi il-wires li minnhom aħna sa nagħmlu is-circuit. Mela, qabbadniha, qabbatta ma tarf minnhom tal-bozza, qabbatta ma tarf l-ieħor u qabbatta. Hekk għandna l-battery, wire għaddej, bozza u l-wire ġej jidħol ġol battery. Taħsbu li għandna a complete jew incomplete circuit. Taħsbu. Sintendi għandna a complete circuit. U l huwa complete circuit għandna bidu jekk nixel l-switch il-bozza fil-fatt xelet. Ok? U hekk allura nikkonferma li jien għandi id-dawl ħirex mill-battery għaddej minn ġol wire għall-bozza jerġa' jidħol ġol battery u jdur bħal circuit tal-Formula 1 dejjem għaddej għalhekk huwa circuit. Issa, jekk jien b'argument naqla wire minnu. Ġara li jien għandi a gap. Għandi gap bejja u għaw. Mela f'dak il-każ niġu an incomplete circuit. Reġa' għandi a complete circuit. Għall-argument jien nħallit l-bozza. M'għandix gap bejn il-bozza u l-holder, għalla jien għandi an incomplete circuit. Għax għandi gap. U hekk aħna nistgħu ngħidu sewwa id-differenza bejn a complete u an incomplete circuit. A complete circuit is a circuit li għandu bidu, m'hemmx gaps minn battery, wire, appliance għal battery. An incomplete circuit x'imkien jew ieħor fil-circuit jien għandi a gap. U allura d-dawl sajjaf. Ma jistax ikompli. U hekk allura il-bozza fil-kastana ma tixex. Tajjeb wara li rajna ftit issa l-importanza ta' complete circuit permezz ta' prattiku, aħna daw konna xtaqna li kieku nagħmluhom magħkom intom tkunu hemm u tużaw dal-apparat. Filwaqt li dejjem nżommu f'moħħna l-importanza ta' safety. Jiġifieri minn hawnhekk inħeġġixkom ħafna li dawn l-affarijiet kemm jista' jkun id-dar ma nagħmluhomx anzi jekk ħa nagħmluhom nużaw affarijiet li huma żgħar ħafna u bil-għajna tal-ġenituri tagħna, għaliex ma ninsewx li aħna meta nagħmlu esperiment fil-lab dejjem inżommu f'moħħna ċertu safety rules, safety l-kelma precautions, noqogħdu attenti għal ħafna affarijiet qabel fejn jidħol safety. Jiġifieri minn minnkom m'għandux apparat id-dar ma jġara xejn. Jara li jkollna ċans li nerġgħu morru lura lejn l-iskola dawn nippruvawhom ftit flimkien. Wara li tkellimna ftit dwar incomplete u complete circuit,
u x'jiġri fiż-żewġ każi. Imbagħad konna tkellimna ftit dwar l-importanza ta' components differenti, dik hija il-kelma, oġġetti differenti li nużaw fl-elettriku fis-circuits tagħna. Wieħed mill-components importanti u jaqqad ftit ma' complete u incomplete circuit huwa l-switch. Forsi jkun hemm min jistaqsi imma fil-verità eżattament switch kif jaħdem. Nistgħu aħna nibnu circuit li jkolli battery, bozza u wires, imma jekk jien għandaħħal switch x'imkien jew ieħor, x'se jkun qed jiġri? U allura s-Sur Savona l-istess għamilna daqsxejn prattiku żgħir demonstration żgħira ta' circuit din id-darba u ħajkolli switch fin-nofs, ħaj naraw daqsxejn flimkien. Mela, x'inhu switch? Switch xogħlu li jagħmel gap fis-circuit. Meta jiena rrid nixel id-dawl tal-kamra, fa' switch u l-bozza tad-dar tixel. Rrid nitfiha u l-switch biex nitfi dik il-bozza. Mela switch xogħlu li jagħmel gap. U x'jagħmel? Għandi ħadida taħt il-plastik li meta nafasha jien u għandi l-wires għandi d-dawla għaddej minn din naħa u għandi wire. Għandi gap. Mela l-bozza mhux tixel, li darba nafas il-switch jien. Għandi complete circuit u d-dawl idu. Issa nagħmel a simple circuit bi-switch din darba. Mela, tfakruni daqsxejn x'rid nagħmel. L-ewwel ma rrid nagħmel hija wire. Mal-battery anqabdu ġo switch. Tinnotaw x'għamilt? Mela hekk għandna l-wire mqabbad imma hekk għandna gap. Jew complete circuit. Jew gap, jew complete circuit. Għanamlu bozza biex turi li jekk veru il-switch qed jaħdem jew le, issa nqabdu lura nerġa' ġol plakka. Il-bozza xelet. Mela jiena hekk is-switch kien mafus. Hija tekka issa, qed imiss u qed jgħaddi. Jekk jien nafsu bil-kontra, naraw daqsxejn hawn il-bozza nfid. Xelet? Infid. Mela jien kif tfejt il-ħadida ġiet hekk. Ma baqax tmiss mal-wire. La jien nafas teġi tibda tmiss u d-dawla d-dej. Mela mollija l-ħadida l-fuq nafas tmiss mal-wire u d-dawl għaddej. U hekk jiena jkolli a complete circuit. A gap, an incomplete circuit li huwa hekk hawn ġew u l-ħadida mhux qed tmiss. A gap, an incomplete circuit, a complete circuit. Il-bozza qed tixel u tikkonferma li l-switch xogħlu li għamlilna il-ħajja faċli biex flok jien noqgħod nitla' fuq ndawwer il-bozza biex nitfiha mill-komdità ta' mal-ħajt jew minn fejn kun nitfi u nixel. Dak huwa x-xogħol tal-switch. Tajjeb, nirringrazzja ħafna lis-Sur Savona anke ta' dilajnuna li tagħna li nistgħu nifhmu aħjar għax qegħdin naraw hekk anke wkoll dawn l-affarijiet li tkellimna. L-aħħar ħaġa li konna semmejna u jekk tiftakru konna anke żidna worksheet magħha kienet li aħna biex niftehmu bejnietna fix-xjenza naraw li l-components kollha li jkollna nagħtuhom ukoll simbolu. Jiġifieri il-bozza għandha simbolu tagħha, l-switch għandu simbolu tiegħu. Wieħed jista' forsi jerġa' jħares daqsxejn lejn dik il-karta għaliex jekk tiftakru ftit konna bnejna circuit u anke wkoll kont tajtkom biċċa xogħol marbuta ma' Google Forms. Illum fil-lezzjoni tagħna se nkunu qegħdin nitgħallmu ftit żewġ kelmiet ġodda li qegħdin miktubin warajja hawnhekk. Il-kelmiet conductors u insulators. Issa dawn huma żewġ kelmiet
illi jista' jkun li aħna ma tantx nużawhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Forsi minn minnkom jinteressah ftit ix-xjenza u ġieli qara f'xi ktieb jew ra xi dokumentarju, dawn huma żewġ kelmiet li jintużaw fis-science. Infatti huma żewġ kelmiet li ħanużawhom din is-sena u anke wkoll fis-snin li ġej bħal huwa pereżempju l-Form 4 u l-Form 5. Dawn iż-żewġ kelmiet ħajkunu ftit importanti. Imma tajt il-laħwa tal-Form 4 ħanamlu aħna u tal-Form 5? Le, mhux daqshekk. Għaliex iż-żewġ kelmiet conductors u insulators aħna nistgħu nifhmuhom b'mod faċli ħafna. Imma biex nifhmuhom, ħanatikom ftit challenge tal-ħsieb. Iċ-challenge hija din. Ejjew nimmaġinaw li aħna qegħdin noħolqu circuit. Immaġina ftit, kieku jiena ngħidlek ara, qegħdin fil-laboratorju u inti ħanatik oġġetti li tgħidli inti li għandek bżonn biex tibni circuit. Jiġifieri dawk l-oġġetti li se semmili inti jiena se nagħtihomlok. U tibda tagħtini lista. Tgħidli ser jiena rrid din, irid din, irid din, irid din. Nixtieqek li toqgħod tinnota ftit u tgħidli. Jew kellek tagħmel il-lista. X'tagħtin, x'nagħtik jiena, inti x'titlobni biex jiena nagħtik. Jekk tinnotaw ftit, żgur li inti tuża ċertu materjali illi daw ħajkunu bżonn jużi ħafna f'circuit u se jkun hemm materjali oħrajn illi dawn wis probabbli inti ma tużawhomx. Ħanati eżempju. Ma nimmaġinax, issa forsi naraw anke għal xiex, illi jkun hawn xi ħadd li ser taf x'għandi bżonn jien għandi bżonn biċċa ħabel biex jien nagħmlu parti minn circuit. Jekk forsi nistaqsi ftit, għal xiex taħsbu illi jekk jien ikun hemm xi ħadd illi jagħti jgħid li isma' ser jien għandi bżonn biċċa ħabel jew biċċa lazz. Jiena nagħtihulu dan il-lazz dan il-ħabel u l-bozza ma tixelx. U hawnhekk se nibdew nitgħallmu ftit id-differenza bejn dawn iż-żewġ kelmiet. Għaliex? Għaliex hemm oġġetti illi minnhom l-elettriku jgħaddi. Din l-enerġija li lna nsemmu f'dawn l-aħħar żewġ lezzjonijiet ma tgħaddix minn kull oġġett. Hemm oġġetti li din l-enerġija tgħaddi minnhom, hemm oġġetti li din l-enerġija ma tgħaddix minnhom. Jiġifieri, pereżempju jekk semmejna ħabel jew lazz, din l-electrical energy ma tgħaddix minn lazz, ma tgħaddix minn ħabel. Imma mbagħad kif anke rajna fil-videos, tgħaddi pereżempju minn wire. X'inhi d-differenza bejniethom? Id-differenza hija din. Dawk l-oġġetti li l-elettriku jgħaddi minnhom, il-kurrent jgħaddi minnhom, din l-enerġija tgħaddi minnhom, dawk l-oġġetti jissejħu conductors. Mela jiena dawn l-oġġetti li nużhom biex nibni circuit bihom, dak ifisser li għandhom xi ħaġa dawn l-oġġetti illi permezz tagħhom l-enerġija tista' tgħaddi minn ġo fihom. Li nista' noħloq wire b'dawn, nista' noħloq circuit b'dawn ta' hawnhekk. Għal min forsi jixtieq ikun jaf, bracket naqażejra dak li semmejna, dan għaliex daw il-materjali, il-particles tagħhom minn xi huma magħmulin jiġifieri, għandhom xi ħaġa li tista' timxi minn naħa l-oħra, tissejjaħ elektron din, u tgħaddi din l-enerġija. Mela jiena conductors huma dawk il-materjali li l-elettriku jgħaddi minnhom b'mod faċli. Infatti jekk inħarsu ftit lejn dawn l-eżempji, dawn huma kollha eżempji ta' materjali li minnhom l-elettriku jgħaddi. Jiġifieri f'kelma waħda, jiena nista' noħloq circuit b'dawn il-materjali, nista' noħloq wires b'dawn il-materjali. Pereżempju għandna il-fidda u d-deb, għandna l-ħadid, għandna metalli differenti. Xi ħaġa importanti jekk tajb li tkunu tafu hija illi wieħed mill-conductors ifisser materjal li minnu jgħaddi l-elettriku li huwa popolari ħafna, jintuża ħafna fil-wires tagħna tad-dar tal-leb huwa il-materjal jissejjaħ
copper inserta qiegħed 1, 2, 3 u 4 dawn l-erba' stampiet juruna l-istess materjal. Dan huwa metall fil-kulur tiegħu jixbaħ ħafna l-kulur kannella fl-orange qisu. Il-1 cent tagħna, it-2 cents u l-5 cents li aħna għandna ġol wallet tagħna ġol kartiera tagħna huma magħmulin minn dak il-materjal jissejjaħ copper. Dak huwa materjal li huwa cheap, fis-sens ma jiswix ħafna għaliex fid-dinja nsibuh ħafna hawn ammont kbir ta' copper illi nistgħu nużawh ġo wire. Infatti x'jagħmlu jiddrittawh, jagħmluh dritt, jagħmlu qishom ħjut tiegħu imbagħad jaqduhom flimkien biex jinħoloq wire. Kondakter ieħor mela materjal li minnu jgħaddi l-elettriku b'mod tajjeb huwa d-deb. Imma kif tistgħu tifhmu intom id-deb huwa iktar prezzjuż għaliex għax fid-dinja ma nsibuhx daqshekk malajr, daqshekk faċli bħal huwa l-copper. Allura m'għandniex wires tad-deb. Immaġinaw ftit kieku kellna nagħmlu l-wires kollha tad-dar, il-wires kollha tal-iskola jew tal-postijiet fejn tkun, ikunu kollha wires tad-deb. Naħseb ma tantx inħalluhom hemm wara ftit u x'veru. Allura nużaw materjal li huwa kważi b'saħħtu tajjeb daqs id-deb jgħaddi minnu wkoll elettriku, imma huwa iktar cheap li huwa l-copper. Min-naħa l-oħra mbagħad hemm materjali li dawn minnhom ma jgħaddix l-elettriku. Dawn huma jisom l-oppożit tagħhom il-kontra tal-conductors. U huma dawk li ngħidulhom insulators. Mela l-insulators huma materjali illi l-elettriku fihom prattikament ma jgħaddix jew huwa verament diffiċli biex jgħaddi l-elettriku minnhom. Allura jien jekk noħloq circuit b'daw it-tip ta' materjali, jekk jiena noħloq wires b'daw it-tip ta' materjali, jiena prattikament ma nkun għamilt xejn. Il-bozza ma tixelx. Infatti dawn huma xi materjali li ħanurikom ftit issa. Materjali illi huma insulators. Jiġifieri dawn jekk nagħmilhom qisu parti minn circuit il-bozza ma tixelx. Ħana ftit eżempji li għandna l-ħabel li semmejna. Jiġifieri jekk ikun hawn xi ħadd jgħid il-laħwa wires ma stajtx insib, taf x'ħan nagħmel. Naqbad il-batri, naqbad il-bozza u minflok wire jiena ser nuża biċċa ħabel jew lazz. Xorta waħda ikolli hemm an incomplete circuit għaliex għax minn ġo dak il-ħabel jew ġo dak il-lazz, l-enerġija tal-elettriku ma tgħaddix. Għandi ħafna materjali oħrajn, għandi l-ħġieġ, il-karti, kwalinkwa tip ta' rubber, il-gomma, plastics differenti, il-madum, ħajt, tajjeb l-injam, dawn huma kollha insulators. Jiġifieri minnhom l-elettriku ma jgħaddix. Ma nimmaġinax pereżempju jiena wires magħmulin tal-injam, jew wires magħmulin tal-ħġieġ, jew wires tal-plastik. Ma forsi hekk ħadd jistaqsi ftit imma ser, jiena il-wires għandhom plastik u għandek raġun. Imma l-wire mhuwiex dak il-plastik ta' barra, kieku dak il-plastik kellna nneħħuh fuq ġewwa nsibu ishom ħajt tal-copper. Il-fatt jekk immur daqsxejn fuq ritratt lura hawnhekk għandna. Il-copper qiegħed hemm ġew u fuq barra għandu coating tal-plastik. Forsi tistaqsu tgħid imma għal xiex. Ir-raġuni hija bħala safety. Għaliex peress li l-elettriku ma jgħaddix minn ġol plastik, jiena dak il-wire inkun nista' naqbdu. Ħalli għal wieħed joqgħod xorta waħda attent. Imma għal-safety biex jimma nieħu x-xokk, biex dak il-wire temġew, il-conductor temġew ma jkunx mikxuf. Jien allura nagħmel insulator u bekk jien ma nieħu x-xokk. Mela biex nikkonkludu ftit, ħanagħmlu żewġ affarijiet. L-ewwel waħda sissa semmejna id-differenza bejn conductor u insulator. F'kelma waħda,
Conductors huma dawk il-materjali li minnhom jgħaddi l-elettriku. Filwaqt li insulators huma dawk il-materjali bħalma ħataraw warajja hawnhekk illi minnhom dawn l-elettriku ma jgħaddix, ma noħloqx circuits bihom, ma nagħmilx wires bihom. Mela d-differenza bejn conductor u insulator. L-tieni ħaġa li se nsemmija illi ma' din id-description ta' dan il-video ser ikolkom ukoll Google Form. Il-biċċja biex tgħinkom ftit intom anke wkoll tagħmlu din id-differenza bejn conductor u insulator. U forsi se nagħtukom links oħrajn li tistgħu tifhmu dak illi semmejna. Dan il-video se jikkonkludih is-Sur Savona billi fil-leb mill-ġdid se jerġa' jagħmel esperiment li aħna nixtiequ li dak ikun tagħmluh intom u forsi la nkunu lura lejn l-iskola ikollna ċans li nagħmluh ukoll. Illi se jurina daqsxejn materjali differenti, ġabar ħafna affarijiet differenti, biċċiet tal-ħadid, biċċiet tal-rabel, biċċiet tal-plastik. Affarijiet li ġieli jiġru l-iskola u ġieli narmuhom jew nħalluhom fuq il-mejda jew kellha għax inkissru minn xi ħaġa oħra. Ġabarhom flimkien u qal ħanipprova nagħmel circuit b'dawn il-materjali u nara ftit jekk il-bozza tixelx jew le. F'każ li l-bozza tixel ifisser li dak il-materjal huwa conductor. F'każ li l-bozza ma tixelx ifisser dak il-materjal huwa insulator. Għalhekk se nħalli daqsxejn f'idejn is-Sur Savona, aħna jekk il-bambin irid nerġgħu niltaqgħu ftit għal lezzjoni oħra matul il-ġimgħa d-dieħla. Sa dan it-tant il-ġurnata tajba lilkom, ħudu ħsieb, take care u sellulna għal kulħadd. Kif intom eżis studenti, illum se nitkellmu fuq conductors u insulators. Huwa parti oħra mis-suġġett fuq electricity, huwa suġġett interessanti ħafna sfortunatament. Kellna wkoll practical marbut miegħu kif qed tagħmlu intom dan li se nagħmel illum conductors u insulators. Kif qal is-Sur Bużutti, conductors u insulators huma dawk l-affarijiet li ħallu id-dawl jgħaddi minn ġo fihom. Insulators huma dawk l-affarijiet li waqfu id-dawl milli jgħaddi minn ġo fihom. U bekk il-conductors huma l-ħbieb tad-dawl se jħalluh jgħaddi u allura jkomplu iżidu complete circuit. Insulators huma l-edewwa tad-dawl u jwaqfuh. U għek nistaw ngħidu li jħolqu gap fis-circuit u ma jħallux id-dawl ikompli għaddej. Jiena sa nurikom xi affarijiet li tistgħu wkoll iddaħħluhom fin-notes tagħkom. Okej? Għandi xi affarijiet hawnhekk li kieku qed tagħmluhom intom kif għattilkom. Hawnhekk għandi circuit li jekk inqabdu hawnhekk qed jixel il-bozza qiegħda tixel u se nagħmel xi affarijiet. Għandi l-ewwel biċċa plastik. X'taħsbu l-plastik? Huwa conductor jew insulator? Huwa insulator. U naraw kif. Jekk jiena nqabbad dawn it-tnejn, il-bozza ma xejnx. Mela nikkonfermaw li l-plastik huwa insulator. Tajjeb, mela il-plastik nistgħu nikbu fin-notes li huwa insulator. Għandi il-karta, paper. Insulator jew conductor? X'taħsbu? Huwa insulator ukoll suppost, naraw. Il-fatt il-bozza ma xejnx. Nikkonfermaw nistgħu nikbu fin-notes ukoll li paper is insulator. Tajjeb. Foil huwa metall. X'taħsbu l-foil? Huwa conductor jew insulator? X'taħsbu? Naħseb tafu wkoll li huwa conductor u l-bozza xelet. Dak ifisser nikkonfermaw li l-foil huwa conductor. Iddaddi id-dawl minn ġo fih. Steel, ħadid, ok? Conductor ukoll jgħaddi id-dawl minn ġo fih.
Il-ħġieġ, glass, conductor jew insulator. Nippruvaw. Il-bozza ma xelitx. Mela huwa insulator. Foam. Conductor jew insulator. Għanara. Ma xelx il-bozza. Mela huwa insulator. Plastik tal-wire. Insulator ma jaddix. Dikastejnija. LED, ċomp. Għanara. Il-bozza tixel mela iċ-ċomp LED huwa conductor. Iron ħadid. Conductor ukoll jixel. Għanamel plastisin. Conductor jew insulator. X'taħsbu? Mhux tixel il-bozza. Ma l-plastisin huwa insulator. Ġablu. X'inhu? Conductor jew insulator? Għani prova. Insulator ukoll ma jgħaddix. Nail jew screw da vit. Aktarx magħmul mill-koper jew ħadid. Mela l huwa koper jew ħadid u conductor jgħaddi. Clip. M'għandix plastik magħha, mela jekk nagħmel hekk ħatixel jew conductor ukoll. Issa Lestejna ħafna affarijiet dawn kollha l-istess. Fadal ħaġa interessanti, il-lapes. Jekk il-lapes ngħidu nqabdu d-dawl ma ta' barra, man-naħa ta' barra, linjam, wood. Il-wood huwa conductor jew insulator? Ma xejn il-bozza. Mela huwa insulator. Linjam, wood. Imma raw se jiġri. Meta nqabbad id-dawl ma dak ta' ġewwa tal-lapes li jsejħulu il-graphite li huwa taħlita ta' karbon sewwa li jħalli l-kurru fuq il-karta li raw se jiġri. Ġara. Id-dawl il-bozza xedet. Mela l-graphite tal-lapes ta' ġewwa jgħaddi d-dawl minnu ma xraq ġara. Il-bozza baqgħet tixel l-istess iva jew le. Il-bozza naqset. Allura l-graphite għalkemm huwa conductor insejħulu semi-conductor. Qisu jħalli d-dawl jgħaddi imma ftit, ġalu jibbat, mux jgħidlu jgħaddi malaj. Itiħdaq xej kedda biex jgħaddi. Allura l-bozza tixelin iktar baxxa. Ok, tixel iktar baxxa. Il-fat, jek tinnotaw għalax differenza l-bozza kemm xelin iktar qawwija meta neħed il-graphite. Ok?